Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar li l-Kabinett approva tnedija tal-White Paper dwar id-dekriminalizzazzjoni sħiħa tal-possess tal-kannabis sa ċertu ammont. Issa jmiss li l-Gvern ressaq dan l-abbozz tal-liġi għal konsultazzjoni biex finalment anke titressaq għall-approvazzjoni tal-Parlament. Tul il-jum ta' tnejn il-Kabinett iddiskuta din il-White Paper ma' diversi għaqdiet u partijiet interessati waqt laqgħa li saret fil-binja tal-General Workers Union fil-Belt. Il-Prim Ministru deskriva din il-laqgħa bħala waħda simbolika li tirrappreżenta l-bżonn li jiġu protetti l-interessi ta' eluf kbar ta' ħaddiema. Qal li fl-aħħar xhur fi kriżi globali dan il-Gvern wera kif meta affaċċjat bl-akbar sfidi żamm fiċ-ċentru ta' ħidmitu l-interessi tal-ħaddiema Maltin u Għawċin u ħareġ b'inizjattivi maħsuba biex isostnu l-kwalità tal-impjegi. Dr. Abela qal li l-ħaddiem huwa element ewlieni ta' Tim Malta u semma b'sodisfazzjon kif il-qatt ilu jonqos minn tnieda l-pjan ta' reġenerazzjoni ekonomika f'Ġunju li għadda. Il-Prim Ministru qal li s-sena l-oħra ġew iffirmati 16 il-ftehim kollettiv uħud għall-ewwel darba biex il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema jibqgħu jissaħħu. Bilan li dan jibqa' jseħħ, il-Gvern qed jikkonsulta biex ifassal politika aġġornata tas-suq tax-xogħol għas-7 snin li ġejjin għaliex bix-xogħol tonqos id-dipendenza fuq il-benefiċċji soċjali filwaqt li tingħata dinjità lil kulħadd. Il-ħaddiem għandu wkoll saħħtu xieħu ħsieb u l-kwalità tal-ħajja tiegħu u tal-familja tiegħu. Għalhekk irridu nitkomplu nitkellmu wkoll dwar il-bilanċ bejn ix-xogħol u l-ħajja u dwar il-mod kif nistgħu naħdmu b'mod iktar effiċjenti. Nemmen li l-ħaddiem irid jaħdem biex jgħix u mhux jgħix biex jaħdem. Dan għalina huwa twemmin minn hux fil-qalb tal-politika ta' dan il-Gvern. Intant meta mistoqsi minn One News dwar l-iskema tajnuna fil-ħlas ta' pagi mill-Gvern fit-tmiem il-laqgħa tal-Kabinett, il-Prim Ministru qal li aktar tard din il-ġimgħa il-Gvern se jħabbar kif lil minn Marzu se tibqa' tingħata il-COVID Wage Supplement. Aktar tard din il-ġimgħa se nkunu qegħdin nagħmlu tħabbira uffiċjali dwar kif se jiġi regolat il-Wage Supplement lil minn Marzu, però ninsaf għada li nagħti serħan il-moħħ lill-familji tagħna li l-impjieg tagħhom huwa dipendenti fuq il-Wage Supplement u lin-negozji tagħna li ħallejnihom joperaw bis-saħħa tal-Wage Supplement illi dan il-Gvern mhux se jkun qiegħed ineħħi s-support f'mument li huwa meħtieġ. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union, Joseph Buġija, qal li kieku ma kienx għall-COVID Wage Supplement għandna ħafna qatt f'pajjiżna. Fi preżentazzjoni lil kabinett bit-tema xogħol deċenti għal kwalità ta' ħajja aħjar imsejsa fuq il-prinċipju tal-ġustizzja soċjali, is-Sur Buġija ppreżenta l-viżjoni tal-Union dwar it-triq il qudiem fis-suq tax-xogħol. Huwa enfasizza t-tissieħ fl-edukazzjoni, xogħlijiet deċenti fid-dinja l-ġdida tax-xogħol, is-soċjetà, l-ambjent, il-kwalità tal-ħajja, l-ekonomija u l-ħarsien ta' persuni vulnerabbli.